Ta' kuljum imutu 5 persuni fl-Unjoni Ewropea minħabba inċidenti li jseħħu kawża ta' problemi tekniċi. L-inċidenti li jseħħu minħabba problemi tekniċi jammontaw għal 6% tal-inċidenti kollha. Dan jammonta għal 2000 fatalità ta' kull sena. Il-Kummissjoni Ewropea ppreżentat serje ta' regoli għat-test tal-VRT bl-għan li f'kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea ir-regoli tal-emissjonijiet u sigurtà fuq il-karozzi ikunu l-istess. Għal maġġoranza tal-karozzi f'pajjiżna il-VRT test isira l-ewwel darba wara 4 snin minn mindu karozza toħroġ fit-triq. Imbagħad isir kull sentejn. Dan kien il-minimu permessibbli mill-Unjoni Ewropea. Iżda l-Kummissjoni Ewropea skont regoli ġodda qed teżiġi li fiż-żmien li ġej kull karozza l-ewwel trid tagħmel it-test tal-VRT wara 4 snin, imbagħad wara sentejn u imbagħad kull sena. Il-VRT ser jibda jsir l-ewwel darba f'pajjiżna fuq muturi u roti li huma motorizzati. Kull sena fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea 4500 persuna li jsuqu mutur imutu. Fl-istessin 1400 sewwieq ta' roti motorizzati jmutu ta' kull sena, b'5% minn dawn ta' età żgħira bejn l-14 u l-21 sena. Il-Kummissjoni Ewropea qed tgħid li aktar minn 1200 persuna jistgħu jkunu salvati ta' kull sena jekk dawn ir-regoli l-ġodda tal-VRT jidħlu fis-seħħ.